Antonella Bala jselmilkom u jilqakom għal program nistgħu nsejħulu hekk analiżi doppja l-programm li solitament ilaqqa l-logħba tal-Inter mat-tellieqa tal-Formula 1. Illum mhux se jkollna reazzjonijiet live bħalma jkollna s-soltu għaliex deċidejt li naqqat ir-repetizzjonijiet li ħarġu l-bieraħ post-match reaction jew aħjar video zvok li kont għamilt fit-tmiem il-Grand Prix ta' Abu Dhabi li ran Max Verstappen jirbaħ il-kampjonat u il-video mbagħad ta' analiżi illi ran l-Inter telep il-Cagliari 4-0 għadhom video wieħed u għaldaqstant ser toħroġ ripetizzjoni waħda għal dawn iż-żewġ programmi. Ovvjament minn rrid jgħid tiegħu fuq dak li se jara fil-free illi jagħmel dan jiena mbagħad nirrispondi bil-miktub bħas-soltu. Mill-bqija għalissa ser naqaf hawnhekk, inħeġġitkom biex terġgħu jekk għadkom ma rajtuhomx tarawhom it-tnejn, jekk le terġgħu taraw dawn ir-repetizzjonijiet tal-reactions li għamilna. Ser nibda b'ordni kronoloġiku, l-ewwel ħajkun hemm il-video tal-Grand Prix ta' Abu Dhabi u mbagħad waqfa ta' 30 sekonda u nibdew bil-video tal-Grand Prix, anzi tal-logħba Inter kontra Cagliari. Għaldaqstant jiena lissa ħanqaf hawnhekk, nibdew bl-ewwel video u naraw ftit x'kelli xi ngħid fit-tmiem il-Grand Prix ta' Abu Dhabi għalissa. Mela, naħseb laqqas ġewwa Hollywood ma konna ħanistennew li naraw dak it-tmiem drammatiku illi rajna ftit tal-minuti ilu tista' tgħid ġewwa Abu Dhabi fejn Max Verstappen irnexxielu jirbaħ il-kampjonat dinji tal-Formula 1 għall-ewwel darba u qabel xejn ippermettuli ngħid proset lis-supporters ta' Verstappen, proset is-supporters ta' Red Bull, proset lil dawk li ħadnu l-fidi tal-Honda ta' dina is-suċċess li nistgħu ngħidu hekk kien mistħoq mill-bidu tal-istaġun. Verstappen irnexxielu kif jgħidu Taljani tenuto testa għal dak kollu illi kien qiegħed jiġri u ukoll għal l-sfida qawwija illi offrewlu l-Mercedes u Sir Lewis Hamilton għal kemm rridu ngħidu wkoll li l-Mercedes minkejja kollox rebħu l-kampjonat tal-kostrutturi għal kemm ninsab ċert illi jekk immur ngħid proset xi supporter tal-Mercedes bħalissa jgħidli dak il-kampjonat metti Lionel Delentaro biex inkun naqra prudenti. Ħanejdu hekk. Kien tmiem li wkoll għajjem ħafna kontroversji. Toto Wolff li beda jikkontesta deċiżjoni fuq left cars u mhux left cars, rajt anki xi tweets ta' George Russell li wkoll għajjem burdel fuq għadi għax qalli huwa inaċċettabbli ma fuq dik ser nitkellem biss fl-aħħar parti tal-programm. Kienet telqa' wkoll fejn mument li naħseb kien strumentali f'din rebħa ta' Verstappen, apparti l-inċident ta' Nicolas Latifi, kienet dik il-moment fej Sergio Perez baqa jżomm il-Hamilton u kważi ġob il-Verstappen miegħu wara it-tluq eċċellenti li kellu s-surwiċ. Jiġifieri naħseb illum Sergio Perez kellu s-sem f'dina is-suċċess illi il-team tal-Red Bull kellhom. Qed nara diversi kummenti wkoll Joseph Calleja qed nipprova nifhem kif l-ewwel il-left cars kellhom jibqgħu wara Max u mbagħad telefonata mir-Red Bull għal Masi jinqaleb kollox fuq dak se nitkellem iżjed tard. Qed nara wkoll diversi kummenti Michael De Giorgio li qiegħed jikkummenta
Ukoll fuqa Franco Loisio, what a season, what a race, what a lap. Naqbel, naħseb għad kan f'mod personali. Il-insegwi l-Formula 1 27 sena u naħseb li dan kien l-isbaħ staġun illa għad segwejt relevanti mit-tmiem orribli li kellna l-McLaren. Ukoll Franco Loisio Mercedes mistake was not covering Verstappen for a second pit stop. Jista' jkun ukoll li kien hemm żball strateġiku għalfej le. Biss ħalli naraw naqra ir-riżultati ta' dana il-Grand Prix drammatiku. Jirbaħ Verstappen fuq Sir Lewis Hamilton, ħottilat post spiċċat il-Ferrari ta' Carlos Sainz. Kontra qalbi kolli ngħid proset lil Ferrari, ma serqu xejn din is-sena, Sainz kompla juri kemm hu sewwieq kbir. Tsunoda u Gasly rabaw il-5, Valtteri Bottas is-6, Lando Norris slow puncher jiswieħ. Kważi nista' ngħid l-iswieħ podju dak l-slow puncher il-Norris hemmhekk. Tkompli tikkonferma it-tmiem ta' staġun misħut illi kellna. Alonso, Ocon u Leclerc jalqu id-żona punti, Vettel il-11, Ricciardo 12, Stroll, Mick Schumacher, huma s-sewwieqa illi spiċċaw it-telli għamba tirtira Sergio Perez, Latifi, Giovinazzi, George Russell u Kimi Raikkonen illi żgur li ħafna xtaqu tmiem aħjar għal dan il-bniedem Finlandiż illi jagħmel x'jagħmel. Nawguralu minn qalbi grazzi tal-memorji sbieħ illi tani, għaxin ovvjament ukoll forsi nider ultra tal-McLaren imma dejjem bqajt insegwu kont fan kbir ta' Raikkonen. Dik ir-rebħa f'Monte Carlo 2005 naħseb tibqa' waħda minn l-isbaħ moment tiegħi ma' Raikkonen ukoll. Is-sentej sbieħ tal-Lotus, imma fuq Raikkonen forsi konna okkażjoni nitkellmu żjed tard. Nista' ngħidilkom min issa li huwa l-ħsieb tiegħi li f'Jannar nagħmel programm speċjali ta' l-intervista li jiffoka biss fuq il-karriera ta' Kimi Raikkonen. Qed nara żjed kummenti Dejżil ta' Bone l-iżvantaġġ li jkollok meta tkun l-ewwel illum il-ġurnata. Dejżil nixtieq telabora naqra fuq dal-kumment hekk jogħġbok. Il għaliex nixtieq nifhem naqra żjed fuq qed naraw ukoll Glenn Bilocca, Grande Max. Tiddejqux titkellmu ovvjament fejn nistgħu wieġeb. Kon qegħdin nitkellmu fuq kif kont naraw klassifika fuq Carlos Sainz u hawnhekk nixtieq ukoll ngħid proset lis-supporters tal-Ferrari illi baqgħu ikkonċentrati fuq it-tim tagħhom. Biss. U mhux fuq dawk li baqgħu jiggranfaw ma' Verstappen bit-tama li kif fil-faġġara Verstappen isalva ir-rekord ta' Michael Schumacher. Jiġifieri, dawka kienet fil-fatt ir-raġuni għalfejn fl-aħħar ftit ġranet iddeċidejt li ninżel mal-kamp ta' Hamilton jiena għaliex flok qed tifraħ bis-suċċess tat-tim tiegħek tipprova tiggranfa ma' xi ħaġa li f'sooner or later kellha jaf tispiċċa wkoll. Għax jiena nemmen li fis-sentej li għad fadal Hamilton it-tmien kampjonat nemmen li se jieħdu. Ġvoldieri, il-Ferrari prattikament kienu konsistenti staġun sħiħ. U għamlu dak illi McLaren m'għamlux. Jiġifieri illi baqgħu konsistenti sal-aħħar u mhux il-McLaren illi prattikament minn Russja li hemm armejna dan il-famuż tielet post li għamilt sena sħiħan taqtaq fuqu imma nispiċċajt bidejja vojta. Nikkonsla biss biex konsolazzjoni granke, ma ifimni, għalmenu irbaħna telliqa. Ngħidu hekk. Mark Trapani, għalmen qed jgħid li Lewis kellu jidħol fil-pist ħarġet is-safety car sewwa ngħidu kieku sar hekk Max kien jibqa' barra u ma kienx hemm garanzija li t-tiġrija mhux se tispiċċa wara s-safety car. F'dan il-każ Lewis ma kien qatt ikun jista' jaqbes il-Max naqbel 100% ma' Mark Trapani. Kid Vella, suċċess għaddejnikom, proset, kif diġà qed ukoll ftit tas-sekondi ilu, tielet post li l-Ferrari rebħu b'mod konsistenti, Michael Patch, Max ħaqqu jirbaħ imma kif ġiet iddeċiduta t-tiġrija disgrazzja. Fuq hekk sar nitkellem fl-aħħar parti tal-programm, ejja ħalli naraw il-klassifika finali tas-sewwieqa
Max Verstappen jirbaħ bi 395.5, Lewis Hamilton 387.5 u Valtteri Bottas b'xi mod jirnexxielu jġib it-tielet post b'226. Il-qabża mila Carlos Sainz illi irnexxielu jieħu l-5 post u jispiċċa b'162 sopra Corne Bastonate, Voldiri, Leclerc 162 u Lando 160. Voldiri araw kemm swiet dik ir-rasibsa tiegħek Lando fir-Russja. Tlifna l-qalet u l-ġbejna kif jgħid il-Malti. U mbagħad ma kienx hemm xi bidliet partikolari, Gasly 110 and so on and so forth. Illum qed naqra ċans il-kummenti li qegħdin naraw. Illum il-ġurnata meta tkun l-ewwel bil-virtual safety car u safety car ma tkunx taf x'ħata jagħmel ta' warajk. Eżatti rajnija ħafna drabi dal-instaġun. Dejdzil ta' Bone, naqbel miegħek. Michael De Giorgio, Lewis ma kellux għajnuna minn Bottas xkiku illum fl-aħħar isibu ma Bottas kien il-bot Michael ma tantx seta' jikkummenta Nicolas Gatt, farsa sħiħa, qed nara żied kummenti, komplu kummentaw, komplu ddiskutu, qed nieħu pjaċir li wkoll nistgħu wkoll nagħmlu ftit ta' integrazzjoni b'dawn il-kummenti. Il-klassifika f'nar ta' klassifika tal-kostrutturi, il-Mercedes Champions b'613 għalkemm kif qedna supporter tal-Mercedes bħalissa jgħidlek il-kampjonat tal-kostrutturi Mettilonen Delentaro, Red Bull 584.5, Ferrari 323.5, McLaren 275, Alpine 155, Alfa Tauri 142, and so on and so forth. Qed nara żjed kummenti hawnhekk, kummenti oħra li qed nara minn Luke Brinkat, Lewis kellu jċedi lil Max fil-bidu saret ġustizzja. Rigward dak l-inċident tal-bidu, Luke li semmejtu, jiena jidher li naħseb ħadu l-falsa riga ta' dak li ġara fil-Brażil. Voldiri fejn diknar Verstappen ma ġiex penalizzat u d-darba minkejja d-dive bomb li għamel Max li fil-fema tiegħi kienet dive bomb tistgħu ma taqblux. Naħseb illi d-darba użaw il-falsa riga appuntu tal-Brażil biex ħadu dik id-deċiżjoni. U semmek id-deċiżjoni kienet tajba għalli qasfajnija li ġara huwa illi fl-aħħar tat-tellieqa kien hemm dik il-kontroversja fuq left cars u mhux left cars. Mela nistaqsijin issa il-left cars mhux suppost iridu jaddu qabel ma safety car toħroġ, jew kien hemm xi telefonati minn taħt lil ċertu nies illi biex nfittxu naqilbu safety car, drama, l-ispettaklu, bla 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 bla. Bla bla bla. U għaw naħseb nistgħu mmorru għal kumment finali illi huwa indirizzat lej dak il-bniedem illi jien ħanħu responsabilta tagħha se nindirizza bħala buffu u bħala bniedem skorrett. Qed nirreferi għaċ-Chief Steward Michael Masi illi dis-sena għamel staġun sħiħ jagħmel il-pudini, jagħmel il-frejjeġ, baqa' jaffiġa sal-aħħar. Michael Masi inti llum u rejt li int bniedem skorrett, int bniedem inkompetenti u jekk vera issa wara l-elezzjoni tal-FIA għal-President ikun hemm min għandu naqra sufuqon u lilek għandu jtajjarlek rasek għax dis-sena ħlief frejjeġ u deċiżjonijiet skorretti mill-bidu sal-aħħar ma ħadx. Daqqa kontra l-McLaren, daqqa kontra l-Mercedes, daqqa kontra l-Red Bull, imma fl-aħħar rid tagħmel bħal ħafna referis Taljani li jirrefjaw fis-serje, rid tilaba tal-protagonista sal-aħħar u wara x'ġara għax-xaqta. Għax komplejt turi kemm inti bniedem inkompetenti. Konti l-ġimgħa sħiħa ngħid u konti l-ġimgħa sħiħa nitfadu l-pressure il dal-bniedem. Alright, konnejt għajnej id-dinja se jkunu fuqu taħt pressjoni żjed minn Masi mu se jkun hawn ħadd. U sfortunatament, jekk ma kellix raġun fuq il-ħabta Hamilton Verstappen, kelli raġun fuq di, għaliex il-moment li ġejna s-sijunno Michael Masi għaxxaqa u għaxxaqa blikraħ u wera li hu bniedem skorret u inkompetenti. U da mhux qed ngħidu jien, anki sewwieqa bħal George Russell ħarġu jgħidu din hija deċiżjoni inaċċettabbli. U tqogħdux tgħidu li għax Russell kien mal-Mercedes. Anyway, jiena nieqaf hawnhekk, naħseb li kelli ngħid qedtu mill-ġdid proset lis-supporters ta' Verstappen, proset lis-supporters ta' Red Bull
u proset l-supporters tal-Ferrari illi kisbu it-tielet post. Nerġa' ntenni, Michael Masi, int bniedem skorrett u jien nistenna li titkaċċa jista' jkun il-lejla. Saħħa. Mela, ħallejtkom ftit tas-sigħat ilu letteralment bl-espressjoni berrawa fħalqi wara dak kollu li ġara fil-porkerija finali ta' Abu Dhabi fit-tidħol Formula 1 u ħallejtkom bil-kliem nispera illi il-timijiet tiegħi tal-futbol jibdlu lill-burdata u fil-fatt hekk ġara. Għaliex l-ewwel rajt il-Hibs jelbu lil Gżira United 3-1 proset raħal wara 20 minuta batuti u mbagħad iċ-ċerasa fuq il-kejk la Grande Inter illi nitilgħu l-ewwel lura fejn xerqilna wara rebħa kbira fuq il-Cagliari ta' 4-0, rebħa spettakolari u rebħa li niżlet li jasel id-doppju mhux bissa xtlajna l-ewwel imma xtlajna l-ewwel u umiljajna lil dak l-arroganti u coach illi jien ma nniżilx qed nirreferi għal Mazzarri uomo di merda totali u permettuli l-direttezza imma naħseb li huwa aksew xieraq lejn bniedem bħal dak. Imma insomma, ħajja tkellmu naqa' fuq it-tim tagħna ħbieb xi spettaklu. U illum ma nafx minn fejn se nibda fuq is-superlattivi. Biss l-ewwel plejer li nixtieq insemmi huwa Nicolo Barella illi llum pattilna tad-diżappunt enormi u tal-wirja disgrazzjata li kellu ġo Madrid fejn mill-ewwel der xriet u mbagħad ta' assist isbaħ mill-ieħor u voldiri spettaklu żewġ assists bellezza ngħidulhom aħna l-ewwel gowl ta' Lautaro u mbagħad tal-gowl ta' Alexis Sanchez li kien spettakolari u dak diġà qed nara xi ftit ta' kummenti Ruben De Bono l-ħabib tagħna il-ħabib tiegħi Ruben salutati la kapolista iva issa nistgħu ngħiduha ma fuq dik għandi xi ħaġa xi ngħid iżjed tard. Ruben illum nimmaġina li kont kuntent ħafna l-fatt li fl-aħħar rajt il-Satriano fl-azzjoni, naf li dejjem tibki b'Satriano illum rajna ċans tiegħu kif ukoll rajna ċans ta' plejers żagħżugħ ieħor Zanotti. Joseph, ħabib uħorti tagħna li wkoll insellem ftakar xetlek Antonello we are the team to beat. Ħalli nitkellmu fuq il-logħba, bad nitkellmu fuq dan id-diskors Ruben u Joseph. Jiġifieri kienet logħba fejn armejna ħafna ċansies. Il-Cagliari jridu jirringrazzjaw il-Kranjo għax kieku ħarġu b'xi 10 llum żgur, Kranjo li kompla juri tajjeb kollu li għandu fej fil-fatt jidhirli li Roma riduh u jidhirli wkoll illi kien anki nel Giro della Nazzjonale, onore lil dan il-gowler jiġifieri. U imbagħad ukoll ma nafx fejn saqbad nibda nitkellem, jiġifieri għamilna stajna tajna ħafna iżjed first timers milli tajna dika żgur. Fil-fatt bdejna isna nilagħbu bil-ballun
meta stajna kellna ċans bħalma ġara fil-gol ta' 2-2 ta' Sanchez illi volleys u nemmen li b'volleys iżjed konna inkabru zet il-vantaġġ fil-fatt it-teorija tal-first timers ġi konfermata mill-gol ta' 2-2 ta' Sanchez. L-ewwel gol ta' Lautaro Martinez. What a header. What a header. Apart il-fatt li konna ilna ma naraw lil Lautaro jiskurja b'dan il-mod kienet header sabiħa ta' dak il-plejer illi mbagħad skurja t-tielet gowl jidirli u kien gowl ieħor spettakolari ta' Hakan Çalhanoğlu kredibbli. Et jilab vera lob tajjeb, bilħaq xa tinsabu Çalhanoğlu. Ma ninsewx illi Ibrahim Diaz huwa minn Çalhanoğlu għax hekk ippruvaw ibellaw ilna tan-naħa l-oħra ta' Duomo. Imma s'issa jidher li l-ground qed jagħti raġun lilna. Jiġifieri lil dawk tan-naħa l-oħra ta' Duomo nissuġġerilhom illi joqogħdu naqra attenti ta' għaliex ir-riskju illi jmorru jilagħbu Milan Napoli l-ġimgħa d-dieħla 4 punti warajna wara li kienu xi 7-8 fuqna. Hemm qiegħed ta' jiġifieri jaqblilkom toqgħodu attenti u tużaw il-jokers tagħkom sew, speċjalment issa qegħdin barra mill-Ewropa, ma jmurx fil-li Pioli's on fire u fil-li Pioli's fired, imma insomma xi ħaġa li kelli neħmi fuq l-istonku u wetta. Statistika interessanti li qed jibatilna Gabriel Cilja l-ħaqna rekord mill-1950. 99 gols f'sena u baqa' żewġ logħbiet jintlabu l-100 se missuhom żgur nhar il-ġimgħa. Voldieri, imma plejer ħallum oġobni kien Dumfries, kellu logħba tajba, kien jonqsu biss il-gowl, bravo l-Black Mamba llum li kellu logħba tajba ħafna, oġobni. Ġifieri, iżjed titjib min-naħa tal-Olandiż, dan huwa Dumfries li rridu. Il-kwestjoni tal-penalties. Mela, qed nara fil-kumment ta' Ruben, Lautaro is a good player but not a good penalty taker. Il-problema hi illi Simone Inzaghi diġà mela ċara darb'oħra meta qal illi fil-konferenza stampa ta' qabel Inter Napoli l-ordni tal-penalty takers hija Lautaro Martinez, it-tieni Çalhanoğlu u it-tielet Ivan Perisic. Fil-fatt ukoll fil-ħin tal-mistrieħ ġewwa l-Inter Club Malta fejn kont qed nara l-logħba kellna diskussjoni naqra taħraq fuq il-kwestjoni penalties. Imma jekk Inzaghi jħoss li għandu jtihom Martinez, irrid itihom Martinez. Jiġifieri dana penalties kulħadd jiżbaljhom Maradona, żbaljhom Baggio, żbaljhom Platini, żbaljhom Matteus, żbaljhom Breme, żbaljaw ħafna players, jiġifieri, jorrit forsi importanti li penalties hekk irridu jiġu skurjati, ma jekk Inzaghi jħoss li l-ordni hija Lautaro, Çalhanoğlu, Perisic, so be it, jekk Inzaghi mbagħad jidhirlu illi Lautaro qed ifalli ħafna, m'għandix dubju illi ser jibdel dina l-ordni. Jiġifieri il-bqija m'hemm xi tgħid issa qegħdin l-ewwel kontra kull mistenni għaliex jien żgur kieku fawwissu ġejtu tgħiduli l-Inter se nkunu l-ewwel f'Diċembru kont se ninfaqa' nitħaq bikom. Diri kredit ukoll lix-xogħol kbir illi qed jagħmel Inzaghi. Jiġifieri hemm issa mhux li tasal li tibqa' nhar il-ġimgħa għandna logħba fil-fema tiegħi importanti mas-Salernitana u sentikom statistika xejn pjaċevoli illi ma' dawn għandhom labna żewġ logħbiet u 2 tlifnihom, jiġifieri issa importanti illi inkissru tradizzjoni. Jiġifieri Torino qabel l-waqfa tal-miliet mastwin oħra l-kemm it-Torino juriġ qed jilab tajjeb u fis-6 ta' Jannar u mbagħad
Inter Bologna lob oħra, Bologna Inter lob oħra illi rridu nirbħu għax imbagħad ġejja sensiela ta' lobit tqal konfronti diretti prattikament il-kampjonat jista' jkun deċis li jannar frar. Ma nimxu loba. Nikkonċentraw fuq il-logħba tas-Salernitana u mbagħad naraw minn hemm qed nara żied kummenti Brady Buġejja it-tinstilla qed toqrob, it-timsluħa kollha dajfin u daqt kollha barra mill-Ewropa wkoll. Jiġifieri iktar milli dajfin iktar li qed jitilfu l-punti. Attenti Voldiri, attenti meta ngħidu ċertu kliem. Għalhekk huwa importanti li l-Inter tibqa' konsistenti speċjalment daw il-lobit li ġejjin li rridu nirbħuhom ħalli mbagħad mmorru għal konfronti diretti b'ċertu kuxin ta' punti. Ovvjament il-konfronti diretti huwa fundamentali li nirbħuhom jekk irridu nirbħu l-kampjonat, imma huwa importanti li qabel ma mmorru dal-konfronti diretti nirbħu daw il-lobit kif qegħdin nagħmlu. Jiġifieri issa mhux li tasal imma li tibqa'. Voldiri, jekk nibqgħu b'din ir-ran. Issa naraw se jiġri. Issa għadem il-Polozz ta' Champions League. Minix qed neskludi li jekk ikolli ċans forsi nagħmel live reaction tal-Polozz. Voldiri, nerġa' nidħol live waqt li nkunu tilajn, waqt li jkunu tilajn il-Polozz. Biss dik issa naraw għada appuntu as we go along. Naħseb li mill-bqija dak li kelli xi ngħid għal-lejla jiddir li jattu qed noħu naqra wkoll ħarsa tan-noti fil-fema tiegħi kolli nażel il-BOV player tal-logħba, ovvjament qed nirreferi players tal-Inter jinsenti għal Barella llum, jiġifieri minkejja d-doppjetta ta' Martinez u minkejja il-gowl u l-assist ta' Çalhanoğlu, Barella ta' żewġ assists, der li ried, kull ma kien jonqsu l-gowl u nemmen li kien importanti li wara l-ħmerija li għamel mar-Real illum toħroġ l-logħba tajba għalhekk senti għal Barella. Mill-bqija naħseb illi għalissa nistgħu nifqu hawnhekk. Dan il-video li qegħdin taraw ser jkun qiegħed jitla fuq YouTube dalwaqt imma wkoll se jxandar ripetizzjoni għada flimkien mal se nikkumbina analiżi doppja bil-video żvok tal-Grand Prix ta' Abu Dhabi u b'dan il-video għaldaqstant segwu YouTube, l-istazzjon uffiċjali tagħna segwu wkoll din il-paġna ta' Facebook forsi issa l-kontenut se naqqas ftit għal dal-ġimgħatej għandi bżonna ftit evalwazzjonijiet imma li huma importanti biss nhar il-ħamis. Riklam żgħir lejn il-programm l-intervista fejn ser ikun qed jitratta l-istaġun tal-Formula 1 li ntemm illum. Nista' ngħidilkom minn issa se jkolli partitarju tal-Mercedes, partitarju tar-Red Bull u jekk ma jinqala xejn ser ikollu wkoll lil kollega u kif inħobb insejħlu jien il-guru tal-Formula 1 ta' Malta Pier Vella biex waqtu dal-programm niddiskutu wkoll hopefully dan l-istaġun tal-Formula 1 li intemm għadu ma ntemx MNW. Għalissa naqaf hawnhekk il-lejl tajb il-kulħadd ħudu ħsieb u bħal dejjem Forza Inter. Ciao!